Jiggradwaw aktar minn 100 student fil-livell 5 fuq il-qafas tal-kwalifiki Maltin f'waħda miċ-ċerimonji ta' gradwazzjonijiet fl-MCAST li saru tul il-jum tal-ħamis. Propju 93 student temmew b'suċċess l-istudji tagħhom matul is-sena akademika 2020-2021. Dawn l-istudenti ġejjin mill-Istitut tas-Servizzi fil-Komunità. Tul iċ-ċerimonja l-MCAST taw ukoll ċertifikat fil-livell 5 lil 14 student li temmew f'suċċess l-istudji tagħhom u li ġejjin mill-Istitut ta' Tmexxija tan-Negozju u l-Kummerċ. Waqt diskors qasir li għamel f'din iċ-ċerimonja, il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST Jien Refalo saħaq li minkejja li dawn il-kwalifiki jfissru li l-istudenti jkunu għaddew mill-eżamijiet li jkollhom bżonn sabiex jilħqu fejn jixtiequ jilħqu, l-akbar eżami huwa dak tal-ħajja għaliex kuljum niġu affaċċjati bi sfidi differenti. Aktar tard tul il-jum tal-ħamis saret ukoll iċ-ċerimonja ta' gradwazzjonijiet tal-korsijiet postgraduate kif ukoll il-masters. Għal din il-gradwazzjoni gradwaw madwar 75 student u studenta.